Kienet partita mill lisbaħu u l-intlabet qoddim wahda mill-akbar folol tal-istaġun sa' jessa diklirat l u valletta jitammu l-partita ta' fid fi droġus ta' uħed bujħed. Bil-Pawlisti jkunu l tim flow l-taqsim izda valletta u għed u rejazzini tajba fit-tini taqsim u r-naxxina l-iskor indaqs. Din il-partita kienet ikkontrollata mir frimetti di Gabriele li kemmejom mill-assistenti Jurgen Spiter u Michel bil-rabu l-gun Andrija kienu ħajbernis l-ħol u l-ewwel periklu fis seba minuta meta Raffael Dozanja venvenxut venxut minn ġol-kaxxa li iżda stampa mal-wieqfa bil-beltin jeħelsu ħafif. Huma komplow fuq l-offensiva minuta biswara Jurgin de Gabriele minn pożizzjoni ideali ħareġ l-aħjar tal golkiper ta' Valletta Guerrone li daw f corner bi bravura bis salva Sitta ċert. 26 minuta u tim ta' Valletta permesta ta' kross ta' Mario Fontanella liżda li iżda sab l golkiper tal paulisti Ibrahim Kone pront li salva minn wisq U mill-azzjoni uhm, li segwit l ohra tal-pitch Wilfred Domruat għattim tarraġġit kellu xutt tangulat fil-baċ li ġi devjat minna Alessandro Gwarrone. Hi Berniz komplu jiproduċu l-isbaħlopu fil-36 minuta fetħu l-iskor permessa xutt fil-baċ minn ġol-kaxxja tal-plejlit kollu saġu mill-aqwa ġey grek li ma da ċans stil golki per Gwarrone. Skor parziali sa t-mimlol taqsima għal dak tawet bċej. Fil-ftuħ ta' t-tini taqsima l-Paulisti komplu feħallu fit-mim l-għol wahda fit-minu 40 minuta l awtur ta' l għu għotaxhom ġej grek kellu xutt tangolat minn ġol kasċa li għadda ftit barra Kull majmur komplajżit id-dominju għas-solut ta' t-timim meċim il-koċ taljon Stefano Sandera u fil-65 minuta Jurgen de Gabriele kellu xut minn għadda dejali li l-falla tragwar tal-ftit. Valletta weġbu fil-75 minuta meta Vankuriċi ċeħed krossan nofs li jizda ma sapp li l-ħat sħabu biex jamal kontat mal l-ballun. Brahem Kone għum prontu jinterċetta kull periklu. Dan sabiex minuta biswara raġa kien Ivan Kuriċi xlaħalu u t periklu meta tanta xortiħ per xut fil-bax mid-distanza li jizda ddaftit barra. Il-Beltin komplużidu fil-lob ta' u merita ta' tana menn fit minuta per mesta xut tangolat fil-bax ta' sostituċjon dimek li kien inglu bis minuti fil-ground. Skor finali High Bernins wieħed, Valletta wieħed.